Se nieħdu għalhekk illum numru ta' miżuri effettivi iżda sostenibbli. Kruċjali li jinżamm dan iż-żewġ kriterji l-effikaċja tal-miżuri iżda wkoll is-sostenibilità tagħhom. Meqjus ukoll il-fatt li jista' jkollna sitwazzjoni li ddum għal żmien li lim milli aħna nixtiequ. Għaldaqstant se nkunu qegħdin inwessgħu l-użu tas-sattiv, jiġifieri l-użu obbligatorju tal-maskra tal-wiċċ, dan fil-waqt li nibqgħu insostnu il-miżuri ta' iġjene, ħasil tal-idejn u li tinżamm id-distanza soċjali f'kull mument u kull fejn inkunu. Għax nifhmu li dan l-obbligu mhux dejjem jinżamm, qegħdin nieħdu miżura oħra b'saħħitha. Li nżidu l-infurzar mill-awtoritajiet konċernati fosthom il-Pulizija, l-awtoritajiet tas-saħħa kif ukoll il-Malta Tourism Authority, il-Pulizija u l-awtoritajiet l-oħra se jkunu qed jieħdu rwol ċentrali u fl-istess ħin edukattiv. Imma l-messaġġ li se jwasslu se jkun wieħed ta' dixxilpina u serjetà. L-regoli li jrid iżommu l-regoli li qegħdin noħorġu irid iżomm magħhom kulħadd. Jekk ma jinżammux ir-regoli se jkun hemm il-konsegwenza tal-multi. Ma dan ser inżidu restrizzjoni li tikkonsisti filli il-bars u l-każini jagħlqu fil-11 ta' filgħaxija. Ma hemmx lok għal kompjaċenza, għal complacency. Hawn f'pajjiżna min irid li jsallab eluf ta' persuni billi jitilfu x-xogħol tagħhom u jkisser l-ekonomija ta' pajjiżna. Forsi mhux b'daqqiet frontali, imma b'manuvri fini li jipparalizzaw pajjiż biex minn għalih ma jidhirx li qed jagħmel hekk. Imbagħad hemm aħna, il-gvern ta' dan il-pajjiż, li qed nieħdu pożizzjoni ta' responsabbiltà lejn il-poplu kollu. Għalhekk illum qegħdin nitolbu li dik ir-responsabbiltà nerfgħuha flimkien bħala poplu wieħed, flimkien, b'rispett lejn xulxin, lejn uliedna, lejn il-ġenituri tagħna u lejn dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna u b'imħabba lejn pajjiżna.